Min jitkellem u min jaġixxi, din hija d-differenza prinċipali li tkellem dwarha l-Prim Ministru Joseph Muscat li tenna li filwaqt li n-nies qegħdin jaraw oppożizzjoni tkaxkar saqajja, hemm gvern li għaddej b'ħidma bla waqfien biex kull problema jbiddilha f'opportunità u jkompli jara l-bidla tanġibli fil-pajjiż. Aħna mexxejna llum l-arloġġ sija lura, ma mmexxuhx 3 snin lura l-arloġġ. Dak huwa l-kollu. Feħħat ieħor jali għax jisbaħ. Aħna naħlu għax jidla, għax ngħidu għaddi ġurnata oħra u fadal ħafna u tant xisir. Il-Prim Ministru elenka numru ta' proġetti kemm kbar kif ukoll żgħar li l-Gvern fi 3 snin implementa u li gvernijiet preċedenti kienu biss kapaċi jitkellmu fuqhom u ma jaġixxux. Fost oħrajn semma l-proġett tal-enerġija fejn għamel referenza l-interconnector li minkejja li kien idea ta' gvern preċedenti ma kienx hemm permessi. Eżempju ieħor kien l-Esplora fejn min idea vaga fi 3 snin saret realtà. Għaluli dan ma kien hemm xejn. Għaluli dan kull ma kien hemm l-idea li kienet idea tajba ma klim u aħna fatti. Dwar il-pjan tal-oppożizzjoni għal pensjonijiet, Joseph Muscat qal li bil-proposta tal-introduzzjoni tas Second Pillar Pension l-oppożizzjoni trid iddaħħal bolla oħra. Sostna wkoll li ma jonqsux biss il-flus fil-but tal-ħaddiem imma nketa min ħaddem li jkollu jonfoq aktar għal kull ħaddiem. Aħna għalhekk ngħidu le bħala gvern bħala Partit Laburista ma naqblux ma' dħul tal-bolla obbligatorja għal pensjonijiet privati magħrufa bħala second pillar. Dan fl-istess waqt li dan il-gvern għat-tieni darba konsekuttiva fi kwart ta' seklu żied il-pensjonijiet. Għalhekk tenna li fil-waqt li qabel id-diskussjoni kienet tkun dwar kemm se jieħu l-gvern, illum id-diskussjoni hija dwar kemm se jagħti. Mbagħad xi tkun min-naħa tal-oppożizzjoni il-kritika. Miskom zittu iktar hemmhekk. Miskom tajtu aktar hawnhekk. Aħna ngħidu anke l-oppożizzjoni bil-kritika tagħha tirrikonoxxi li dal-gvern ma jieħu lil ħadd iżda jagħti lil kulħadd.